Fl-aħħar sigħat propju anki flejt saru 1008 testijiet għal coronavirus li minnhom 6 persuni ħarġu pożittivi għal dan il-virus. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li n-numru ta' każijiet tal-COVID-19 tela għal 384. Minnhom 44 persuna fiequ, 2 persuni qed jinżammu fit-taqsima tal-kura intensiva, b'anzjani qed fuq il-ventilator. Fost dawk li riżultaw fil-pożittiv fl-aħħar sigħat hemm Norveġiża ta' 40 sena li tgħix f'Malta. Il-mara bdiet taħdem mid-dar u allura ma kellix kuntatt ma' ħadd ieħor. Raġel ta' 34 sena minn Nepal li jaħdem hawn Malta ġie infettat bil-virus. L-awtoritajiet tas-saħħa din jintraċċaw il-persuni li jaħdmu u jgħixu miegħu hekk kif ir-raġel jgħix flimkien ma' 10 persuni oħra. Ħal-virus ukoll immigrant ta' 24 sena mill-Marokk li jgħix fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. F'każ separat, Malti ta' 59 sena wkoll ġie infettat bil-coronavirus. Bl-awtoritajiet tas-saħħa din jagħmlu investigazzjoni tal-qraba u l-persuni li jaħdmu miegħu u sta kellhom kuntatt miegħu. Il-Professur Gauci qalet li kien hemm każ ieħor ta' raġel ta' 32 sena li ġie pożittiv u għamel it-test għax fost is-sintomi li kellu ma bedix ixhom u lanqas itiem. Is-sitt każ huwa ta' raġel ta' 34 sena li fost is-sintomi kellu ġieħ fil-ġogi. Qegħdin jiġu ntraċċati l-persuni li se kellhom kuntatt miegħu, b'5 minnhom jinsabu fuq kwarantina. Il-Professur Gauci baqgħet kawta minkejja li fl-aħħar jiem kellna numru żgħir ta' persuni infettati. Li dan in-numru jidher li huwa żgħir, però dejjem rridu nżommu f'moħħna li aħna għadna qegħdin lura f'din il-pandemija u aħna nistennew li qed ikollna iktar każijiet għaliex mill-mod ta' kif qiegħda tiġi trasmessa minn persuna għall-oħra u bħalma qegħdin taraw ukoll aħna għadna maħniex f'dak l-istadju fejn qegħdin insibu eżatti minn fejn ġejjin. Dan ifisser li meta inti ikollok każijiet li ma tidentifikax eżatt minn fejn ikun ġie il-mikrobu, hemmhekk ifisser li jkun hemm trasmissjoni lokali fil-komunità. Minn dawk pożittivi 17 qed jingħataw il-kura fl-Isptar Boffa, 16 fl-Isptar Privat u 10 qed jingħataw il-kura fl-Isptar Mater Dei. Il-Professur Gauci qalet li fl-aħħar jiem kien hemm każijiet ta' persuni pożittivi bil-coronavirus li huma ħaddiema fil-fabbrika tal-ST Microelectronics. Dwar min ibati bl-ażma l-Professur Gauci qalet li persuni bl-ażma u li jieħdu biss l-inhalers mhumiex meqjusa bħala persuni vulnerabbli għax l-ażma tkun ikkontrollata u ma dawk li jieħdu l-pilloli biex jikkontrollaw l-ażma li huma meqjusa bħala vulnerabbli. Allura aħna rridu nibqgħu attenti, noqogħdu attenti li kemm jista' jkun noqogħdu ġewwa fejn nistgħu naħdmu bit-telework u nerġa' nappella lil workplaces biex jgħinu lill-impjegati u anke noħorġu biss għall-fera fejn hemm bżonn. L-importanti wkoll huwa li nipproteġu lil vulnerabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.